The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Kieku kelli ngħidilkom illi Malta għandna l-foresti. Temnuni? Ġieli mortu ġo foresta u Malta? Ħanaraw illum fejn ħajħodna l-mistieden illi miegħu sanqatta it-tul ta' dan il-programm kollu ingawdi l-iżbuħija naturali ta' Malta. Għalkemm lanqas il-klima ta' Malta mhixi waħda adattata għall-foresti, hawn Malta għandna dawn il-pockets ħelwin żgħar li qegħdin jieħdu ħsiebhom il-Bird Life permezz tal-proġett Foresta 2000 fejn proprju qegħdin jipprovdu dan l-abitat, abitat ta' foresti. U llum se noħodkom f'waħda hawnhekk fuq net tal-Adira illi fiha mixja pjaċevoli ħafna li fil-verità hija foresta. Idħlu minn din il-grada u imxu miegħi għandkom madwar 250 tomna ta' foresta. Ġejt niltaqa ma' Mark Gawċi minn Bird Life Malta biex intu ftit flimkien dan is-sit mim li ġmiel naturali u diversità li ma' bħala. Hawnhekk kull ma tara daw is-siġar huma kollha siġar indiġeni Maltin. Siġar u arbuxel l-indiġeni Maltin. Kemm li żrajtuhom dan? Inna dak kien proġett li kien earmark dal għas-sena 2000 għalhekk Foresta 2000 hawnhekk kien il-ħsieb. Li Bird Life u din l-art ħelwa kienu naqdu flimkien u qalu isma rridu nagħtu xi ħaġa lura u nikkrejaw erja ta' forestazzjoni biex titgawda mill-pubbliku. Domna naqri iktar għax kien hawn sfidi inkredibbli hawnhekk tħawlu il fuq minn 25,000 siġra u arbuxel tista' timmaġina ġifieri bit-tisqija biex joħsieb it-tħawwil, imma llum huwa art tajba ħafna u għaw litteralment a forest in the making, ġifieri hija bellezza. U kemm kbira din l-erja? L-erja enormi, hawnhekk qegħdin aħna mat-triq mal-main road tal-Mellieħa. Il-Foresta 2000 tibqa' sejra sa x-xaqliba l-oqra naħa tal-qammieħ. Ġi hawnhekk ftit nisja fuq mixja bellezza ġifieri taqbad mit-triq hawnhekk u nistgħu nibqgħu għaddejjin għandek l-isbaħ siegħa u nofs trekking qalb din il-foresta li hija vera post paċifiku. Mark, kifet inħares hekk warajja qed ngħid vera foresta. Laqas isek timmaġina li sassiba Malta kemm aħniex imdorrijin vista bħal din naħsbu li qiegħda Malta. Eżattament. U hija ħasra li għalkemm għandna l-Facebook page ta' Foresta 2000. Forsi ftit nisja fuq biha għax aħna għandna naqra kultura kler, forsi mdorrijna żinin naqra żdejjed nobodu nimxu. Hawnhekk post bellezza trekking, jiġri tlaq kollox warajk. Naqra l-mawbiċċa ħobs, imxi u gawdi wisma l-ħsejjes tan-natura kif qed tisma' illum imdawrin bil-ħut taf għaw il-gamima tal-kullar li qiegħda tbejjetawha taw il-Peter Rossi jgħidu huwa post fej tista' tieħu l-arja friska u tgawdi n-natura. Vera jiena ħajkolli nammetti u ħanajdilkom li waħda minn dawk illi hawnhekk qatt ma ġejt nimxija, però wara din id-darba żgur sa niġi nimxija. Dejjem kif ngħid issa wara li nkunu għamilna daqsxejn promozzjoni għal post, kull min ħajjiġi irid jiġi dejjem b'rispett lejn in-natura. Hawnhekk deħlin ġo post illi tiġi għalih għan-natura, jiġifieri kif qal tajjeb Mark, mhux niġu b'basktijiet u nitfgħu nħamġu, jiġifieri kulħadd irid jiġi jirrispetta dak li qed toffrilna din in-natura. Eżattament, biex jitgawda dan il-post ma jistax ikollok mhuwiex il-post ta' blalen, ta' radios, ta' storbju. Trid litteralment inti aħna hawnhekk il-mistednin għand in-natura. Mela d-dar tan-natura, irridu nirrispettaw ir-regoli tagħha. Kemm nixtieq ikolna aktar nisek li l-kultura tagħna tibda tinbidel bil-mod il-mod. Ungawdu l-lokal. Dak huwa lan ta' NGOs bħalna bħal Bird Life Malta li aħna rridu li n-nies nedukawhom u norruhom li għalkemm Malta żgħira, Malta nisimgħu ħafna fuq bini, għandna postijiet
tal-ġen li nistgħu ngawdu. Ejja nurukom naqra x'awġod il-foresta. Anka kif tista' tara, is-siġar imħawlin f'mod. Ġifieri ma m'inhiex għalkemm qegħdin viċin. Meta tħawlu tħawlu b'mod li jħallu l-ispazju bejniethom għax jiġu ġo foresta tirriġeneru ruha b'mod naturali. Jiġifieri, id-deru pereżempju jieklu żrieraħ tiegħu l-għasafar, mbagħad iġorru żrieraħ għal partijiet oħra, jitlaw ħafna ġifieri hawnhekk hawn ukoll arbuxelli li laqas ħawwinnihom aħna ma li bdew tilgħin waħedhom thanks to regeneration tan-natura. Naqshekk u sabiħ li tara naħseb anke inti. Ħafna ħafna. F'perjodu ta' snin tara n-natura timbet waħda. Ġifieri dan f'20 sena ifhimni fil-verità żgħira, foresta żgħira. Imma 20 sena wkoll ara kemm diġà tgħaddi ġid. Użgur, użgur. Ġifieri hawnhekk mhux għasafar biss, aħna hawnhekk nagħmlu studju fuq kollox nafu li hawn il-ballottra, il-qanfut, hawn popolazzjoni tajba ħafna ta' strieb li nsabu fil-Gżejjer Maltin, hawn il-kamaleonte, ġifieri huma kollha importanti biex ikollna sistema ekoloġika li hija f'saħħitha bażikament. Tip żgħira għal min għandu tfal. Di tal-limta meta kont mort l-Afrika kelli xi 20 sena u konna nqumu fil-ħamsa ta' filgħodu tul dik il-ġimgħa kollha biex immorru nagħmlu game spotting, animal spotting. Naħseb jekk jiġu pereżempju tfal, tiġibu tfal u tgħidu isma' ejja nagħmlu lista ta' affarijiet li nistgħu naraw. Imbagħad huma fuq dil-mixja jibdew jittikjaw dak li qegħdin jaraw. Tagħmilhom naqra fan lilhom ukoll għax it-tfal ġieli forsi l-mixja jaħsbu li mhux sa tkun mixja interessanti, imma tista' tkun għax inti tibda tfittex forsi dawn l-annimali li tara mbagħad fl-aħħar tal-ġurnata tgħid tara mill-lista ta' 10 affarijiet irnexxinna naraw ħamsa. Dan is-sit ta' Foresta 2000 se niżlu ftit l-isfel biex inżuru r-riserva naturali tal-Għadira u nieħdu aktar għarfien dwar l-importanza ta' siti bħal dawn. Issa Mark ġabni r-riserva naturali tal-Għadira, post li huwa miftuħ għal pubbliku u jistgħu jiġu b'xejn. Eżattament, l-entrata tal-riserva tal-Għadira hija dejjem assolutament b'xejn. Il-riserva tiftaħ għal pubbliku bejn ix-xhur ta' Settembru sa' Mejju. Tiftaħ fil-weekends is-Sibt u l-Ħadd bejn l-10 u l-erba' fejn ikun hawn is-żmien tagħna biex idawru lill-viżitaturi u jispjegawhom fuq il-post. Niftħu wkoll matul il-ġimgħa nhar ta' tlieta u nhar ta' ġimgħa wara nofsinhar mis-satej sas-seba'. Importanti wkoll insemmu li filgħodu ikonna it-tfal tal-iskejjel ibbukkja tiegħu hekk għax parti mill-kurrikulum tagħhom ikun hawn lezzjonijiet tat-tielet sena, raba' sena fejn jiġu għaw u jitgħallmu naqra iktar fuq l-ambjent naturali Malti. Tajjeb, ejja ħanibdew inbidlu dil-kultura tagħna u mmorru iktar lejn in-natura. Ovvjament dan huwa l-aħjar żmien għax iż-żmien li jkun hawn il-pass u x'vera u li jiġu. Il-passa tal-għasafar eżattament, il-passa tar-rebbija. Malta fortunati għax aħna ngawdu żewġ passes tar-rebbija u tal-ħarifa. Fir-rebbija x'ikun qed jiġi l-għasafar li jkunu qatta wix-xitwa fl-Afrika. Tajjeb għal sħana biex isibu li kell għax l-Ewropa tkun kesetwis, bħalissa jkunu tilgħin dura lejn l-Ewropa biex ibejtu. U għalhekk il-Birdlife għandha din il-kampanja on the move għax proprju l-għasafar qegħdin on the move. U forsi hawnhekk nista' nispjegalek kemm speċi differenti tal-għasafar jagħmlu vjaġġi inkredibbli. Jiġri hawnhekk qed naraw ħafna ritratti ta' safar differenti li permezz tal-istudju xjentifiku tal-bird ringing, aħna nafu li dawn l-għasafar kienu hawnhekk ġewwa riserva tal-Għadira u passew f'pajjiżi differenti. Jiġri hawnhekk pereżempju qed insemmu pajjiżi r-Russja, l-Ukraina, l-Polonja, Norway, Sweden, pajjiżi li huma verament il-bogħod. Ġifieri dan naqa' ta' għasfur jagħmel vjaġġ. Ma tistax qed tafik li maħjar dan naqa' ta' għasfur, pereżempju hawnhekk dan l-għasfur li
Aħna konna waħanilu ċurketta Malta propju l-għadira dal-għasfur instab il-Russja. Dak il-fjamma? Dan huwa l-fjamma, il-Common Restart għasfur li ma jeżinx iktar minn 20 gramma, tista' timmaġina. Ġri dak huwa dan huwa għasfur raġel, dak huwa bħalissa żmien għax ikun tiela lej il-bejta. U bħalissa jkollhom jisu fernezija la safar biex jitilgħu għalfejn, għax inti tittitla biex tilħaq l-aqwa post biex tbejjed biex tibni ikollok bejt l-aħjar post biex tagħmel il-bejta tiegħek fejn hemm iktar ikel, allura speċjalment l-irġiel huma l-ewwel li jpassu ħalli jibdew jieħdu territorju. Issa jekk trid bħalissa hawnhekk il-kollegi tiegħek jagħmlu dak li ngħidulu l-bird ringing li huwa proprju dal istudju li ħriġna din l-informazzjoni minnha. Forsi nistgħu mmorru naraw naqra kif isir. Claire, dan huwa il-bird ringing li tkellimna fuq. Mela hawnhekk għandna diversi daqsijiet ta' ċrieket. Daw kollha għandhom numru uniku. Tajjeb biex jintarfu. Isu l-ID card ħajkun tal-għasfur. U għandhom l-indirizz ta' BirdLife Malta fuq ħalli meta dan l-għasfur issa nirringjawh u nitilqugħ u forsi jerġa' jinstab b'nadi oħra l-Ewropa jew postijiet oħra, permezz tan-numru għandna nkunu nistgħu nidentifikaw li huwa dak l-għasfur partikolari. Għax inti tintendi bird life hemm f'pajjiżi differenti. Eżattament. Huma ħajgħidulkom isma insertajna. Proset, eżattament. Dak l-għasfur issa hawnhekk għandna għasfur komuni fil-rebbija id-daqquqa tat-toppu. Għasfur verament sabiħ għalhekk ara propju d-daqquqa tat-toppu u ħadli b'sula dan iċ-ċurkett. Iċ-ċurkett kif ħa taraw huwa luż massi, jiġifieri ħafna palma aħna palma jkollna ċurkett aħna ma jew arloġġ ma jdejna. Okay. Ma jkunx mod li l-għasfur jagħti weġġew okay. Assolutament. Ġifieri huwa ħafif ħafna magħmul minn aluminium ħafif, idur ara u jitlaw jinżel massi, ġifieri l-għasfur ma twedġax. Issa dik kif tkun qbattuha l-ewwel nett? Mela aħna għandna liċenzja għat-tapposta wara li nagħmlu numru ta' snin nitrejnjaw propju biex nidentifikaw la safar u kifna u kif niħendiljawhom kif inżommuhom bl-inqas stress possibbli, ningħataw liċenzja tal-bird ringing. U dik il-liċenzja tina l-permess nużaw dawk li ngħidulhom mist nets huma x'bieg żgħar li ntellgħu bejn is-siġar biex la safar malli jkunu qed jaqsmu jinqabdu ġar dawn isom pockets u aħna l-kollegi tagħna mmorru nġibuhom u nirringjawhom mill-ewwel. U tiġew titilquhom. Nitilquhom issa kif ħatara issa il-proċess idum ftit minuti ġanka il-mist nets qatt ma nħalluhom ma nittendit il-ħin kollu jrid tkun hemm xi ħadd magħhom. Tajjeb. Issa nieħdu l-kejl tal-ġewnaħ. Il-kejl tal-ġewnaħ ta' dan l-għasfur huwa 143. Tajjeb. Ċertu speċi ta' safar inkunu nistgħu ukoll inkunu nafu mhix friħ jew adults jew xjuħ ngħidulhom aħna ġifieri mir-rix ta' dan l-għasfur ta' din id-daqquqa mill-forma tad-demb, aħna nafu li din id-daqquqa faqset is-sena l-oħra fit-2020. Ġridi fit-2020 faqset x'imkien fl-Ewropa. Passiet lejn l-Afrika fil-ħarifa, tajjeb u issa tiela lura biex tbejjeti, biex tibni l-familja tagħha. Tajjeb, mela hija ferħa, naraw bej wieħed u ieħor it-tul tal-munqar huwa iktar minn 5 ċentimetri, mela allura nistgħu ngħidu li huwa raġel. Naraw ukoll għandix xaħam. Zero u 1. Untuhom score, dan hemm score minn 0 sa 9 ta' kemm ikoll l-għasfur ikollu xi ħam. Għalfejn, għax importanti li daw qabel ma jpassu lejn l-Ewropa jieklu kemm jista' biex ikollhom ħafna xi ħam, għax f'ċertu postijiet waqt il-vjaġġ tagħhom ma jistgħux jifqu biex jieklu. Jiġri huwa dan l-għasfur partikolari ħafif milli jidher mill-istat ta' xi ħam u ma silli għandu. Ġifieri jista' jagħti l-każ li din id-daqqa tat-toppu tqatta' f'tiġranet sew hawnhekk fir-riserva fejn tiekol, tibbildiha il-weight tagħha u mbagħad passi. U daw jagħmlu huma b'mod naturali ġifieri jafu. Eżattament, eżattament. Min jafu, inkredibbli. Kif ikunu tagħmlu? Għax daw koll għandhom l-ewwel darba li jagħmlu għadin. Huwa stint issa li qed jagħmel il-kollega tiegħi huwa li jiżen l-għasfur. Tajjeb għax dak ikun importanti għax peress li dik id-daqquqa tqatta' f'tiġranet hawnhekk, jista' jagħti l-każ li nerġgħu naqbdu allura nkunu nafu kemm żiedet bħala piż.
tizen 72 grams bħala sfur. Issa li ħanamlu ħanitilqu l-isbaħ moment bażikament. Okej, okej, stenna ħanu ġib il-mobile. Hija li nitilqu, li nitilqu. Ħaniprova naqbada. La dira hija magħmula minn abitati differenti, għandna xor u salt marsh li hija tajba għal ċertu tip ta' safar, forsi hemmhekk qed taraw il-Common Kingfisher, l-għasfur ta' San Martin, għasfur bellezza li jiekol il-ħut. L-erja tal-ilma li hija importantissima għax fiha nsibu l-buzaq, il-ħuta nazzjonali ta' Malta li hawn ħafna ħafna minn hawnhekk ġol ilma u hija importanti għal safar. Għandna ovvjament biċċiet li huma bil-woodland fejn hawn is-siġar, is-siġar tal-bruka, il-siġar ta' Znuber, u hawn dal-abitat interessanti l-aħħar wieħed il-coastal dune, is-sand dunes fejn il-bird life għamilna proġett żgħir biex hawn roqa żgħira ta' sand dunes li kienet qisha intilfet matul is-snin li qed nerġgħu nipprovaw intu għall-ħajja. Forsi nistgħu mmorru s'hemmhekk u naraw ir-riżultat. Kollox fiċ-ċokon, għax aħna fl-aħħar mill-aħħar Malta hija żgħira, imma kollox għandna. Mela hawnhekk deħlin fl-erja li semmejtlek, l-erja tas-sand dunes. Hawnhekk ara dira coastal sand dune. Hawnhekk sar proġett tara restaurazzjoni. Il-post kien kollu siġar aljeni, siġar tal-akaċja li kienu tħawlu snin twal ilu. U l-erja tar-ramel kienet tat-tiet. Allura kellna proġett fuq medda ta' snin fej bdejna bil-mod il-mod inneħħu s-siġar u barra li tneħħi s-siġar daw jagħmlu ħafna leaf litter, jagħmlu ħafna kompost. Dak kellna litteralment inneħħuh biex nerġgħu nikxfu r-ramel. U mbagħad krejajna din il-boardwalk għax dal-abitat tar-ramel huwa abitat prekarju ħafna, allura jekk in-nies joqogħdu jimxu fuqu nagħmlu l-ħsara. Allura krejna boardwalk alzata biex ma nagħmlux ħsara. U għawek it-tfal tal-iskola u l-pubbliku in-ġenerali jkun jista' jgawdi dal-abitat rarja u Malta. Dawn, per eżempju, hija l-xitla tal-Pankrazju. Fis-sajf tagħmel fjuri bojot li huma vera sbieħ titla' propju fl-abitat tar-ramel. U din hija l-medda kollha. Li naddafna bażikament kienet kollha magħluqa bis-siġar. Jiġri taħdew klixtili ramel hemm. Eżattament. Dak huwa kollu sendju. Eżattament. U kif qed taraw il-Pankrazju aw it-tip ta' xewk ukoll. U li magħhom iġibu ovvjament il-ħajja. Ħajja differenti hawnhekk aw tkellimna ftit iktar qabel hawnhekk aw grillu partikolari, il-grillu tar-ramel. Jiġri minn hawn u ftit ġimgħat oħra jew xarejn oħra tibda tara. Ir-ramel literalment titirla u lemma x'kien hemm dal-grillu li jkun qiegħed iħaffer it-toqof fir-ramel. U hekk ikun irid ir-ramel miftuħ, ir-ramel maħlul biex ikun jista' jħaffer il-toqba tiegħu fejn ikun jista' jgħix. Jiġifieri erja żgħira kif tkellimna kollox fiċ-ċokon imma qed nagħmlu l-biċċa tagħna biex anke speċjalment aħna nemmnu fl-edukazzjoni għall-futur. Jiġifieri t-tfal iż-żgħar hawn li ħajġu hawn jaraw dat tip ta' abitat, I mean, dan huwa famuż ir-ramla għawdex, kulħadd jaf bihom hemmhekk għax huma l-ikbar li għandna fil-gżejjer Maltin, imma issa għandna roqa żgħira hawnhekk ukoll. Qed nieħu gost li żjed għaliex vera qed nara d-diversità illi nsibu ġodha l-pajjiż, anke fejn tidħol in-natura, li mid-daqqa tal-għajn u mill-fama ma tismax biha. Imma meta tidħol u tintegra u ssir taf nies bħalkom u nies oħra li qegħdin jagħmlu xogħlijiet hekk, tirrealizza kemm vera għandna diversità. Enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more.